Mintoff dejjem kellu qudiem għajnejh illi aħna għandna nkunu nazzjon. Jiġifieri dik il-ħaġa li f'pajjiżna kellna bażi, dik il-ħaġa ta' kolonjaliżmu, dik kienet tweġġew. Hija din ir-raġuni li tagħti s-saħħa lil Perit Domingo-Mintoff biex jagħmel minn kollox ħalli Malta tiġi nazzjon għalija ħilsa mill-Ingliżi, jgħidilna John Dalli, ex-deputat Laburista fil-Gvern ta' Mintoff. John Dalli kien spalla mal-Perit Mintoff f'dawk li huma negozjati mal-Ingliżi. Għalkemm illi dejjem jgħidu Mintoff kontra l-Ingliżi, ma kienx kontra l-Ingliżi, Mintoff kellu ħaġa waħda qudiem għajnejh, Malta l-ewwel u qabel kollox. U għal dik kien jissallab u jiġġieled u jagħmel minn kollox għaliha. Mintoff fil-Gvern mal-ewwel beda bin-negozjati mal-Ingliżi. U meta fis-71 tlajna fil-Gvern. U mal-ewwel beda n-negozjati sabiex naslu għall-agreement. Kien jgħidilhom hu ta' straightforward. Għaxu l-agreement li kien għamel Borġu qabel kellu jiskadi xi 3 snin wara. U kien jgħidilhom aħna mhux biżżejjed dak, aħna rridu 7 snin. U f'dew is-7 snin intom trid tgħinuna biżżejjed sabiex inkunu b'saħħitna u mbagħad ċaw baj. Kien jagħmililhom ċara kull fejn konna nkunu. John Dalli jgħid li fin-negozjati mal-Ingliżi l-Perit Mintoff kellu ħafna għajnuna mill-Gvern Taljan ta' Aldo Moro, mill-Ġermanja u anki min-naħa tal-Amerikani, il-koll kuntatti tiegħu. Bil-bażi tan-negozjati kienu jsiru f'Ruma. Darba minnhom għal-ħabta tal-miliet, John Dalli jgħidilna li Domingo-Mintoff kien talbu jmur jagħti pakkett lil John Mertin, dak iż-żmien ambaxxatur Ingliż f'Malta. Meta kienet jitkellem miegħu, Mertin aċċetta li jmur jiltaqa' ma' Mintoff u magħhom ħadu wkoll il-John Templeton, kap tan-NATO f'Malta. U kif ħabbattek, klub fetaħ lil-bib ta' Mintoff, kien qed jistennini, ovvjament. Għatlus ma ġibtom it-tnejn miegħi tada, xi ġifieri għatlu għattomija kamin, kif Rom. Baqa hekk ġifieri tħanna tkellmu hekk tajli fuq itkellim dona ngħidlek onestament, bl-eċitament li kelli. Bil-biża li kelli dak iż-żmien. Tal-età li kelli, ma tantx niftakar, però li niftakaru that we broke the ice. Għax ftemna illi mmorru l-Ingilterra. Mintoff kien irnexxielu jikseb l-aqwa ftehim mal-Malta biex pajjiżna jqum fuq saqaħ, ħalli jkun jista' jsir nazzjon mhux iżjed taħt il-ħakma tal-Ingliżi. U niftakar illi morna l-Ingilterra and we broke the ice, ġifieri u jekk ma nisbaljax, konna spiċċajna xi 14 miljun u nofsu. Mbaftemna biex nagħmlu agreement ma' Carrington kien negozjatu u Carrington kien għal dal-kliem, għandu kun ġibtuħ il-bjat, ma jtajda, illi laqwa negozjatu laqat il-negozjati jien fħajti u Mintoff. L-ex-deputat Laburista John Dalli jiddeskrivi l-Perit Domingo-Mintoff b'dan il-mod. Mintoff Perit. Perit fil-ħajja privata tiegħu, però Perit ta' Malta ta' Mintoff wetta il-pedamenti sodi ta' Malta. L-ewwel. Dal-agreement mal-Ingliżi. Sabiex inkunu nazzjon. Tu mbagħad kellu qudiem għajnejh biex jeleva l-ħaddiem biex ineħħi l-faqar.